Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes, UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-Għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' żewġ qaddisin importanti, San Ċirillu u San Metodju. Kienu aħwa, San Ċirillu kien monaku, raħeb, u fil-waqt li Metodju kien isqof. U ħadmu ħafna bil-predikazzjoni tagħhom fost il-popli Slavi. Fil-fatt, il-Papa San Ġwan Pawlu II ried li jkunu meqjusa fil-Knisja bħala kofondaturi tal-Knejjes Ewropej flimkien ma' San Benedittu. Ejjew fil-bidu tal-Qudiesa nibdew bil-intolbu maħfra lil Alla ta' dawk id-drabi fejn minkejja li aħna uliet il-Missier ma ħassejninix parti minn din il-familja waħda sħiħa li l-Knisja ta' Kristu. Int mallem tajjeb tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int dawwalt il-ġnus Slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Ċirillu u San Metodju. Dawwal l-qlubna bit-talim tiegħek u għamel li l-koll inkunu poplu wieħed maqut fl-istqarrija tal-fidi vera. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk kien meħtieġ li l-kelma tal-Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha
u jidrilkom li ma jistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnalna il-mulej. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej. U dawk kollha li kienu magħżula għall-glorja għall-ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Faħru il-mulej ġnus kollha. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Ngħidu flimkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Flimkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Għax kbira hi t-tjiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, bagħad nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru u qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom l-abut, la ħorġa u lanqas qrieq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għejdu sliem lil din id-dar, u jekk fiha jkun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u xorbu milli ikollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra, f'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies għidulhom is-saltna Talla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna, l-ewwel nett tifakkarna fid-dmir tagħna illi nitolbu kif qalilna Ġesu biex ikun hemm tant tfal, żgħażagħ, persuni differenti li l-mulej jagħżel illi jagħżilhom biex jimxu warajh u biex ikunu ħabbara tal-Vanġelu tiegħu, rajja tal-poplu tiegħu, għalliema tal-familja kbira Talla li l-Knisja u anke missjonarji jiġifieri jmorru l-bogħod minn pajjiżhom biex iwasslu dan il-messaġġ tal-Vanġelu, din l-aħbar it-tajba kull fejn hemm bżonn. U Ġesu lil dawn it-72 li bagħat biex imorru qablu ħalli ixandru is-saltna Talla waslitilkom. Jagħtihom istruzzjonijiet ċari. L-ewwel nett jitlobhom li jkunu ffukati fuq il-missjoni u l-persuna li huma sejrin iħabbru. Sejrin iwasslu lil Kristu. Sejrin iwasslu is-saltna Talla u l-iben Talla
illi fid-dinja qiegħed jagħmel possibbli li aħna l-bnedmin inkunu mill-ġdid u liet il-missier aħwa ta' xulxin, familja waħda illi il-qudiem fl-eternità ingawdu il-missier tagħna għal dejjem. Mhux hekk biss jgħidilhom ġifieri timtlewx bikom infuskom u lanqas bl-affarijiet li d-dinja tista' tagħtikom. Tieħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq. Fit-triq issellmu lil ħadd x'jiġifieri mhux qed jgħidilhom titkellmux man-nies lill-missjonarji u lil dawk li jħabbru l-Vanġelu, qed jgħidilhom jiġifieri kunu ffukati fuq il-missjoni illi intom mibgħuta biex twettqu, il-ħidma illi il-mulej qed jagħtikom, qed jafdalkom. U tippretendux li tkunu aħjar minn ħaddieħor, kulu dak li jiklu n-nies li intom ikunu qegħdin jilqawkom biex tagħmlu l-missjoni li qed nagħtikom. Toqgħodux tiġu min-naħa l-oħra qisu bħalli kieku qegħdin hawnhekk espedizzjoni biex infittxu xi ħaġa aħjar. Il-mulej qed jużak bħala strument int li int messaġġier tiegħu biex twassal lilu. U żewġ qaddisin li llum qegħdin niċċelebraw b'mod speċjali, San Ċirillu u San Metodju, din il-ħaġa wettquha verament fil-prattika. Għalhekk insejħulhom fundaturi tal-Knejjes Slavi. Dawna meta kienu żgħar missierhom kien uffiċjal importanti fl-armata tal-Imperu Kostantinjan. U allura kellhom anke l-kapaċità li jiltaqgħu ma' tant nies differenti u ikunu kapaċi jitkellmu anke diversi lingwi differenti. Lingwi li uħud minnhom aqqas biss kienu għadhom jinkidbu, imma jitkellmu u jinsimgħu l xulxin in-nies b'lingwa li jataqqas hemm alfabet tagħliha. Fil-fatt waħda mill-opri kbar li San Ċirillu għamel dak iż-żmien kien għadu jismu Kostantinu għaliex bidel l-isem tiegħu lejn l-aħħar ta' ħajtu meta wara żmien ta' missjoni kbira il-Mart ħakmu daħal f'komunità monastika u hemmhekk bħala reliġjuż bidel anke għal isem reliġjuż Ċirillu. Però dan għamel anke sistema ta' alfabet li għadna nużaw sal-lum l-alfabet ċirilliku illi jużaw daw kollha li huma l-lingwi Slavi. Jiġifieri meta Alla jsejjaħ, Alla lill-messaġġiera tiegħu juża l-kapaċitajiet kollha tagħhom, l-intelligenza li dawn kellhom, kapaċità jikkomunikaw man-nies, il-possibilità li anke jivvjaġġaw, dak kollu li huma setu jqiegħdu għas-servizz tal-mulej, il-mulej użah kollu biex ikun jista' jasal għand dawn il-popli Slavi li kienu nies illi kienu mxew lejn in-naħa tal-Lvant tal-Imperu, lejn l-Orjent, anzi lejn Kostantinopli fejn la kienu parti mill-Knisja Latina u lanqas kienu jħossuhom parti minn dik li tradizzjoni Biżantina. U allura ishom kienu nies li qatt m'għandhomx post speċifiku fil-Knisja. Il-Patriarka ta' Kostantinopli li dawn iż-żewġ aħwa bagħthom biex jmorru jevanġelizzaw il dawn il-popli u għalhekk San Ġwan Pawlu II ried għaliex il-pajjiż tiegħu li hu kien ġej minnu l-Polonja qiegħed fil-konfini ma' dawn il-pajjiżi Slavi, illi il-ħidma ta' dawn iż-żewġ qaddisin tkun magħrufa u li l-missjoni tagħhom twassalna li nqisuhom ukoll bħala kofondaturi ma' San Benedittu tal-Knejjes Ewropej. San Metodju kien ukoll l-isqof. U isqof illi bata anke persekuzzjonijiet. Darbtejn il-firdiet li kien hemm fost il-popli li kien jaħdem magħhom u l-komunitajiet waslu anke biex ineħħuh minn l-isqof tal-post. Imma il-ħidma tiegħu kienet tant kbira illi hu baqa' jiġri bħala raj jiġri wara l-merħla biex jieħu ħsieba iħarisha. Ejjew illum illi Ġesu fil-Vanġelu jibgħat dawn 72 dixxiplu biex imorru qablu jipritkaw,
nieħdu l-okkażjoni biex aħna l-ewwel nett nistaqsu lilna nfusna, mulej int bħala dixxiplu tiegħek lili fejn tixtieqni naħdem fl-għalqa tiegħek. U ħafna drabi l-ħidma mhux biss bil-fors tkun bil-kliem, imma iktar u iktar u qabel kollox bl-eżempju tagħna. Jekk aħna nitkellmu fuq vokazzjonijiet fil-Knisja, nafu li dawn il-vokazzjonijiet ma jiġux mix-xejn. Jikbru f'ambjenti li huma nsara fejn il-Vanġelu wieħed jipprova jgħixu b'mod sħiħ, u allura anke aħna minn aħna f'liema ambjent qegħdin, jekk infittxu li ngħixu bħala dixxipli tal-mulej, nistgħu nkunu ta' eżempju ta' għajnuna ta' siwi għal tfal, għal żgħażagħ, illi bil-mod kif aħna nuruhom lil Kristu bl-inkoraġġiment li nagħtuhom, huma wkoll jistaqsu lilhom infushom. Jista' jkun il-mulej lili wkoll qed isejjaħli biex nimxi warajh, biex inkun tiegħu, biex inwassal il-Vanġelu tiegħu. Jalla wkoll il-mulej jagħtina l-grazzja li naraw Knisja dejjem aktar maquda. Dawn il-popli kollha, dawn il-lingwi kollha, kulturi differenti tal-ġnus, illi għalkemm joħorġu xi kultant id-differenzi tagħna, però li huma rikkezza kbira għalina biex aħna din il-familja ta' Alla li l-Knisja tkun mimlija b'tant postijiet nies ġejjin minn kull imkien u li l-kol jgħixu l-Evanġelu bħala il-programm tal-ħajja tagħhom. Ejjew nitolbu lil Alla l-għaqda kull imkien għal paċi tiegħu biex il-mulej dejjem jimlina bil-preżenza tiegħu inkunu fejn inkunu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ikun infaħħar. L-aħwa qaddisin Ċirillu u Metodju kienu messaġġiera ta' paċi fost il-popli Żlavi. Nitolbu lil Alla l-Missier sabiex bl-interċessjoni tagħhom jgħin lill-Knisja tkun sinjal ta' għaqda għal kulħadd. Għalhekk ngħidu għaqqat lill-poplu tiegħek mulej. Għaqqat lill-poplu tiegħek mulej. Għall-knejjes insara sabiex jimpenjaw ruhom ħalli jneħħu l-firdiet ta' bejniethom. Għaqqat lill-poplu tiegħek mulej. Għall-popli tal-Ewropa sabiex jiskopru fil-fidi u fil-valur insara dak li għaqadhom tassew. Għaqqat lill-poplu tiegħek mulej. Għal-morda u għal dawk li qegħdin ibatu sabiex jarfu jaqdu d-batijiet tagħhom ma' dawk ta' Kristu għas-salvazzjoni tad-dinja. Għaqqat il-poplu tiegħek mulej. U għalina l-koll qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija sabiex nimpenjaw ruħna li nifhmu dak li niċċelebraw u ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum. Għaqqat il-poplu tiegħek mulej. O Alla, fil-qaddisin tiegħek Ċirillu u Metodju int tajtna eżempju u għamiltilna stedina għall-missjoni. Isma' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna sabiex il-Knisja taraf tinqeda bil-kelma tal-bnedmin biex twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, isma' t-talb tagħna biex is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek fil-festa ta' San Ċirillu ta' San Metodju ixerret fuqna d-doni tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ċirillu ta' San Metodju, int qawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala familja waħda li hija l-familja ta' Alla, l-Knisja, ejjew nitolbu issa t-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf Talla, dan u li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tal-fidwa ta' dejjem, ferħanin bil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju. Għamel li din it-qarbina mqazza tkun għalina ta' għajnuna issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'imbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. Dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tagħna ħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma' tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum u għafrilna tnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum u għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك مباركنت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma taltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien imgħobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa,
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum maħdina llum, u għafrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina minn imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Għatjom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl tal-dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu għattalb tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen.
talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Cirillu u San Metodio, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.